Waqt li ninsabu fuq l-għadba tal-100 anniversarju mill-ġraja storika tas-7 Ġunju tal-1919, fi Pjazza San George l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia appella lid-deputati parlamentari biex ma jabbużawx mill-privileġġ parlamentari. U wastqar li m'għandux ikun hemm abbuż minn dan il-privileġġ u kulħadd għandu jkun responsabbli għal emilu. Dr. Farrugia qal li ma jistax ikun li sena wara sena ifakru din il-ġraja storika u wara kważi 100 sena se neqgħu mingħajr proċedura stabbilita biex min jabbuża iwieġeb għal emilu. Il-membru parlamentari huwa rappreżentant tal-poplu u jkun min ikun u jkun fuq liema naħa tal-Kamra ikun. Dejjem għandu jerfa' ir-responsabilità ta' dak li jgħid. Jgħidu, irid jgħidu u minnu b'mod onest u fl-aħjar interess tal-pajjiż. L-ebda membru parlamentari m'għandu jkollu l-privileġġ li jabbuża minn dan id-dritt. Għalhekk ngħid li issa wasal iż-żmien sew illi flimkien nirrevedu l-ordnijiet permanenti tal-Kamra sabiex jidħol fis-seħħ rimedju li naqblu fuqu għal dak iċ-ċittadin li jħoss li kien hemm abbuż ta' privileġġ parlamentari fil-konfront tiegħu. Dr. Farrugia sejjaħ ukoll għall-bidla fl-ordnijiet permanenti fejn stqar li wasal iż-żmien li dawn jiġu riveduti għax qal li ma jistax ikun li meta jkun hemm skrutinju tal-użu korrett ta' fondi pubbliċi bħalma seħħ fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt, il-Kumitat dwar il-kontijiet pubbliċi jiġi mxekkel u preġudikat bi proċeduri fil-qrati u b'sentenzi tal-qorti li nataw żmien wara li ntemmet il-leġislatura li matula inqala l-każ. Minn barra ir-reviżjoni tal-ordni permanenti tal-Kamra u tal-linji gwida rispettivi biex naraw li dawn ikunu jirriflettu dak li jiġi deċiż fl-appell meta jkun hemm is-sentenza tal-appell min-naħa l-oħra. Għadna nħarsu wkoll lejn il-possibilità li jsiru emendi fil-kodiċi dwar l-organizzazzjoni u proċedura ċivili sabiex xhieda li tingħata quddiem kumitat parlamentari u li ovvjament qed insemmi bħala eżempju il-Public Accounts Committee ma tkunx tista' titqies bħala evidenza quddiem tribunal jew qorti tal-ġustizzja. Ordnijiet permanenti fejn stqar li wasal iż-żmien li dawn jiġu riveduti għax qal li ma jistax ikun li meta jkun hemm skrutinju tal-użu korrett ta' fondi pubbliċi bħalma seħħ fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt, il-Kumitat dwar il-kontijiet pubbliċi jiġi mxekkel u preġudikat bi proċeduri fil-qrati u b'sentenzi tal-qorti li nataw żmien wara li ntemmet il-leġislatura li matula inqala l-każ. Fil-preżenza fost oħrajn tal-Prim Ministru, il-kap tal-Oppożizzjoni u membri miż-żewġ naħat tal-Kamra, fit-tmiem iċ-ċerimonja indaqqu l-last post u revel mill-membri tal-Pulizija u nżammet minuta silenzju b'rispett tal-vittmi tas-7 Ġunju. Tpoġġew ukoll kuruni tal-fjuri f'riġlejn il-monument mill-Prim Ministru Joseph Muscat, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u personalitajiet oħrajn.